Mill-bidu tas-sena il-hawn saru mal-115 il-kremazzjoni barra minn Malta, ħafna minnhom fi Sqallija. Sal-lum kienu biss 36 li talbu li jitfnu l-rmiet tal-fdalijiet ta' qrabathom. Fil-programm TVAM, Monsinjur Brandon Gatt, vigarju ġudizzjali għat-Tribunal Ekklesjastiku, spjega li l-Knisja mhix kontrarja għal kremazzjoni sakemm ma ssirx minħabba xi twemmin żbaljat. Il-Knisja taċċetta l-possibilità tal-kremazzjoni sakemm din ma ssirx għal raġunijiet kontrarji għat twemmin tal-Knisja dwar id-dinjità tal-bniedem, imma fl-istess ħin il-Knisja żżomm il-preferenza għad fin tradizzjonali. Monsinjur Gatt qal li għal raġunijiet prattiċi u ta' sensittività l-Knisja tgħid li l-irmiet tal-fdalijiet umani għandhom jindifnu jew jinżammu fi strutturi fiċ-ċimiterju apposta l-urni bl-irmiet magħrufa bħala kolumbarium. Naf li teżisti din ir-realtà, imma mhux suppost jinżammu fi djar. Għalfejn, hemm raġunijiet prattiċi. Tinsewx li malli tgħaddi l-ġenerazzjoni, issa jiena jista' jkolli jiena fil-fdalijiet tan-nanna pereżempju, imma meta ġew il-ġenerazzjoni ta' warajja dawn ma jafuwix jew ma jiftakruwix m'għandhomx dik ir-rabta emozjonali, x'ħajamlu bihom jista' jkun li dawn sempliċement jarmuhom, din irridu nkunu naqra konxi tagħha dik il-ħaġa. U l-Knisja ovvjament ma tridx li ikun hemm dak ċertament forsi l-persuna ma tagħmlux b'disprezz, imma hija konsegwenza li tista' tinqala. Madankollu Monsinjur Gatt qal li nfetħet il-possibilità fuq domanda tal-Arċisqof ta' Djoċesi ta' Bologna biex biftehim mal-awtorità tal-Knisja l-qraba jkunu jistgħu jżommu parti żgħira mill-fdalijiet u l-parti l-kbira minnhom jindifnu. Fil-liġi tal-Knisja lanqas huwa aċċettabbli li l-irmiet tal-fdalijiet jinqasmu ma' aktar minn persuna waħda jew li ssir ġojjellerija bihom. U għalkemm trab konna u trab irridu nerġgħu insiru, il-Knisja ma taċċettax lanqas li l-irmiet jinxterdu fil-baħar, fil-ħamrija jew fl-ajru.